Il-Ministru Tonio Fenech kien jiffirma lotjiet tal-flus mill-fondi tal-kawżi ġusti mingħajr il-parir tal-bord. Rapporti pubblikati l-bieraħ mill-Awditur Ġenerali żvela kif din kienet l-ordni tal-ġurnata u mhux każ iżolat, b'mod speċjali tul il-perjodu bejn Jannar u Marzu ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Kien hemm ukoll qatt ta' irregolaritajiet fl-ammont ta' flus li nataw. Meta l-ammont massimu stipulat li jingħata lil kull għaqda huwa ta' 50,000 euro, ir-riżulta li xi għaqdiet ingħataw sa 100,000 euro. Inkisru l-linji gwida wkoll f'ċerti finanzjamenti li għaddew lil Malta Football Association u f'ċerti klabs oħra tal-futbol. F'każijiet fejn il-firma ta' Tonio Fenech ma kienx biżżejjed, ir-riżulta li kien hemm min talab l-intervent ta' ministru ieħor u xorta irnexxielu jinqeda. Dan l-abbuż ma baqax xi ħaġa rari fil-perjodu ta' qabel elezzjoni ġenerali, hekk kif fi kliem l-istħarriġ l-ittri kollha maħruġa fl-ewwel kwart tal-2013 kienu firmati mill-Ministru qabel id-data tar-rapport tal-Advisory Board li lanqas biss ġie firmat. Fl-opinjoni tal-Awditur Ġenerali r-relevanza tal-Bord ġiet imminata meta għal diversi xhur l-Advisory Board kien kompost biss minn aġent chairman, membru wieħed u segretarju. Dan ifisser li bl-obbligazzjonijiet kollha li jagħmel il-Gvern Nazzjonalista li jlaħqu ma' 2 miljun euro ser jiġu eżawriti il-fondi intiżi għas-sena 2014. Fi stqarrija l-Gvern sostna kif dan l-istħarriġ wera l-mod xejn trasparenti ta' kif gvern preċedenti warrab il-prinċipju ta' governanza ġusta u rrikorrad bi responsabbli ta' fondi pubbliċi bi skopijiet partiġjani. Il-Gvern iħoss li dawn huma konklużjonijiet ta' tħassib u mill-aktar serji li għalihom il-familji u n-negozji jistennew li tintrefa' responsabilità politika. Wara snin ta' tmexxija nieqsa minn kull kontabilità qed ikompli joħroġ il-bżonn bażiku ta' politika nadifa li qed jimplementa dan il-Gvern skont il-mandat elettorali tiegħu miżuri diġà mwettqa u oħrajn li ser jitwettqu fix-xhur li ġejjin.